Is-Segretarju Parlamentari Ellul baqa' ma kkundannax l-aġir ta' Alex Dalli bħala direttur tal-ħabs filwaqt li ddefenda lil Byron Camilleri meta mistoqsi jekk il-Ministru għandux jirreżenja. Dan wara li l-ġimgħa ġie ppubblikat rapport tal-Ombudsman li juri biċ-ċar kemm it-tmexxija ta' Alex Dalli fil-ħabs żgur ma kinitx waħda korrettiva fost il-priġunieri, anzi tmexxija li skont ir-rapport waslet għal ksur ta' drittijiet bażiċi tal-bniedem u li anke waslet għal inċidenti ta' suwiċidju fost il-ħabsin. Bil-ħabs jiġi deskritt bħala fabbrika tal-ħażen. Ir-rapport tal-Ombudsman kopra snin 2018 sal-2021, perjodu li fih Byron Camilleri kien responsabbli mill-faċilità korrettiva ta' Kordin u Ellul minflok ikkundanna lil Alex Dalli u lil Byron Camilleri ħareġ b'attakk partiġjan li jmur lura l-aktar minn 13-il sena ilu. Temmen li Byron Camilleri għandu jirreżenja xi ħadd ħajħu responsabilità? Irridu niftakru kif kienet it-tmexxija tal-ħabs fi żmien gvern nazzjonalista fej kien ikollok rewixta wara l-oħra. Is-Segretarju Parlamentari baqa' la kundanna lil Alex Dalli u anqas irrisponda dwar min ser iġorri r-responsabilità għal dak li seħħ fil-ħabs. Mhux ħadd ikkundanna lil Alex Dalli, rapport mill-Ombudsman da. Xija tbatija inġusta u sal-lum jien ma smajt l-ebda apoloġija. Skomdu bil-mistoqsijiet ta' Net News Ellul baqa' ma kkundannax lanqas lill-Ministru Byron Camilleri li kemm kien ilu Alex Dalli fit-tmum tal-ħabs baqa' dejjem jiddefendih dan apparti li ma rrispondix jekk Byron Camilleri għandu jirreżenja. Byron Camilleri kien ċar dwar il-rapport diġà esprima l-opinjoni tiegħu ħarġet qarrija mill-Partit Laburista wkoll m'għandix aktar xi ngħidlek. Ma tinkundannax kemm il-darba Byron Camilleri iddefenda lil Alex Dalli. Wara dan ir-rapport indipendenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mal-ewwel saħaq li l-politiċi għandhom iġorru r-responsabbiltà u għalhekk sejjaħ ar-reżenja ta' Byron Camilleri għaliex il-Ministru qatt ma kundanna l-aġir ta' Dalli dan apparti li hu suppost kien responsabbli sabiex jara li ċertu atroċitajiet li seħħew fil-ħabs ma jsirux.